Ir-Renju Unit qed joqrob aktar viċin lejn kriżi tal-enerġija, filwaqt li d-dejn tar-Renju Unit huwa 3 darbiet akbar minn kif kien sena ilu. Fl-istess ħin il-familji u n-negozji Brittaniċi qed jistennew il-kontijiet tagħhom se jiżdiedu b'80% sal-aħħar ta' din is-sena. Is-sitwazzjoni tal-enerġija fir-Renju Unit hija stmata li se tiggrava hekk kif tibda x-xitwa u bħalissa diġà hemm 6 miljun residenza li qegħdin lura fil-kontijiet tal-enerġija tagħhom. Din il-pressjoni fuq il-familji tinħassu wkoll fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Hekk kif skont stħarriġ mill-Eurofond li ġie kwotat mill-Gazzetta Kulħadd, ġiet irreġistrata żieda ta' 8% fil-familji li qed iħossu l-għafsa ta' żieda fil-prezzijiet. Madankollu s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija differenti, hekk kif il-Gvern qiegħed iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli u għalhekk il-familji Maltin huma l-inqas fost l-Istati Membri li jinsabu nkwitati b'rabta mal-prezz tal-enerġija. Din hija riflessa fl-istess ħarriġ mill-Eurofond, hekk kif ftit aktar minn nofs il-familji fl-Unjoni Ewropea għandhom diffikultajiet kbar b'rabta mal-prezzijiet tal-enerġija. Ir-rata f'pajjiżna ta' familji b'dawn id-diffikultajiet hija ta' 12%. Fir-Renju Unit is-sitwazzjoni mistennija tigrava, hekk kif biż-żieda fid-dejn tal-pajjiż u żieda fil-prezzijiet massimi tal-enerġija, il-kwalità tal-ħajja tal-familji Brittaniċi mistennija tonqos sew. Fil-fatt il-familji Brittaniċi diġà qed iġorru medja ta' dejn ta' €244 mal-kumpanija li tipprovdilhom id-dawl, imma dan mistenni jispara l fuq fi żmien xahrejn oħra. Hawn qed jiġi nnutat ukoll in-nuqqas tazzjoni mill-Gvern Ingliż li bħalissa jinsab f'fażi transitorja wara r-riżenja tal-Prim Ministru Boris Johnson li ma' nazzjoni qed jiġi mbassar li se twassal għal miljuni ta' persuni li mhux se jkunu kapaċi jfendu finanzjarjament. Dan b'kuntrast ma' sitwazzjoni f'pajjiżna fejn il-Gvern Malti qiegħed ikun ta' spalla għal poplu Malti quddiem sfidi internazzjonali. Fost l-oħrajn aktar kmieni din il-ġimgħa il-Gvern ikkonsulta mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali dwar diversi temi kurrenti fosthom l-inflazzjoni. Ġie nnotat kif quddiem l-isfida tal-inflazzjoni, il-Gvern ukoll ħadd deċiżjonijiet meħtieġa sabiex Malta għandha l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Intant stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru qalet li l-Gvern se jkompli jaħdem fil-fora Ewropej sabiex l-interess nazzjonali jkun protett bħalma għamel fil-kwestjoni tal-eżenzjoni minn qbil sabiex l-Istati Membri innaqsu l-użu tal-enerġija bi 15%.